Ebda reazzjoni mid-Djoċesi ta' Għawdex wara li fl-aħħar 24 siegħa ġie żvelat li l-Nunzjatura Apostolika bagħtet 3 ismijiet ta' saċerdoti biex minnhom jintgħażel min se jkun qed jieħu post Monsinjur Mario Grech. Dan hekk kif minn awwissu li ġej u se jkun qed iservi f'Ruma fejn ingħata kariga ġdida fil-Vatikan. L-aħbar li Monsinjur Mario Grech ma kien se jibqa' isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex ħarġet f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Monsinjur Grech bħalissa qed iservi fis-Segreterija tas-Sinodu fil-Vatikan għalkemm sa issa dan ix-xogħol għadu qed jagħmlu minn Għawdex. L-Isqof Grech ilu isqof ta' Għawdex għal dawn l-aħħar 15-il sena fejn dak iż-żmien kien laħaq minflok Nikol Kawki wara li kien serva bħala kappillan tal-parroċċa ta' Kerċem. Huwa kien ordnat saċerdot f'Mejju tal-1984 u se jibqa' mfakkar għad-dikjarazzjonijiet ċari li kien jagħmel fuq temi soċjali. Intant it-3 ismijiet illi ntbagħtu min-Nunzjatura x'aktarx illi huma ta' saċerdoti li jew huma mill-Gżira Awċija stess jew li servew f'Għawdex għal xi żmien. Il-liġi tal-Knisja telenka l-kwalitajiet meħtieġa biex membru tal-kleru jkun ikkunsidrat għal kariga ta' isqof, fosthom li jrid ikollu mill-inqas 35 sena u jkun ilu jaħdem bħala saċerdot mill-inqas 5 snin. Bħala kwalifiki akademiċi jrid ikollu dottorat jew tal-inqas liċenzjat f'suġġett bħal morali, id-dritt kanoniku jew id-dottrina tal-Knisja jew ikollu għarfien tajjeb ħafna f'dawn l-oqsma.